Tajba l-kulħadd, nispera li tinsabu tajbin. Illum qabel ma nibdew l-istorja, ser naraw daqsxejn jekk intom ixtarfu lil dan. Tafu min hu dan? Dan postier. U tafu x'inhu xogħlu l-postier? Il-postier iqassam litri jew xi kartolini jew xi affarijiet li aħna nkunu nixtiequ nibagħtu lil ħadd ieħor. Għax illum l-istorja hija fuq Ninu il-postier, fuq dan. Il-postier ikollu basket vera kbir biex ikun jista' jġorr il-kartolini u litri. Il-ktieb jismu Ir-Ronda ta' Ninu l-postier, kitba ta' Doris Kembri. Qabel ma naqraw il-ktieb, ser naraw daqsxejn fuq wara fejn ikollna miktub il-ħarsetta. Ninu il-postier dejjem idur b'littri, kartolini, kontijiet, pakketti u elf ħaġa oħra. Min jaf lil min ħajqassam illum fir-ronda tiegħu? Tajtem xi ħaġa għalik ukoll. U min qed jistennieh bil-ħerqa jasal lura d-dar. Ser insegwu din l-avventura ta' Ninu f'din il-poeżija. Ninu, postier tuli, kieku qatt taraħ bil-buli. Dejjem jiġri fuq ir-rota, intom tafu suq huwa r-rota, Ninu jaf. Mobbi b'littri u b'xi nota. Għandu ittra għal Marija, din Marija, tifla ċkejkna u għaqlija, din tifla vera brava. Fil-bib tistenna hemm Salvina, bonġonin, għandna stedina, din Salvina dejjem tistenna xi invit mant xi ħadd. Hawn x'għandu Ninu f'idejh? Ninu għandu pakkett u vera jidher tqil. Pakkett tqil għazzija mena illi toqgħod dar Elena. Mill-Eġittu kartolina għazziju Karm u għal-kuġina kemm ġejja mill-bod din lettra mill-Eġittu u aħna noqogħdu Malta u xekk. Naraw x'għandu wkoll Ninu fil-basket. Għandu nota għan-Nanna Pina li ttieħ it-teħ u gallettina. Intom tofrulu xi ħaġa lill-postier tat-triq tagħkom. Għandu wkoll ċitazzjoni għal kalanġ li bil-qata tawweġ ganġ, bil-qata li ħa kalanġ tawweġ. U dan minhu? Wasal kont lil George il-Bennej. Dan George ma ħax gost min jaf għalfejn. Min jaf għalfejn ma ħax gost bil-kont George. Naħseb ħadd ma jieħu gost bil-kontijiet u żvera. Nota l-pupul, in-niers li kultant iqabbel vers. Ninu, iġri tir, għax il-ħin dal-waqt isir, daqt jibdew iduqqu l-qniepel Ninu, jrid iħaffef. Iġri jasal nofsinhar, ħadd inġabar ġewwa d-dar. Ninu l-postier joħroġ kmieni biex sa nofsinhar ikun lura lejn id-dar. U dan minhu? Dan il-kelb jismu Tiċċu. B'Tiċċu jeqret wara l-bib, mela Tiċċu jkun qiegħed jistennih in-Ninu. Jistenna għadma
ħafna fsiet dan tiċċu jkun irid l-għadam mingħand Ninu l-Pustier. U hekk spiċċat l-istorja. Nispera li jogħġbitkom din l-istorja fuq il-Pustier li kien jismu Ninu. Nerġgħu niltaqgħu. Saħħa l kulħadd!